ġbarretna fl-imkien mulej, kelmtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tiblek maj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin tmulej, hemm jintejx fil-ruħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Hu teleżis l-lum qegħdin nofru Quddiesa għal Alfred Gallia u Mercedes Fenek. U biex nitħejju tajjeb għal misteru li qegħdin niċċelebraw li llum fil-Vanġelu wkoll se niltaqgħu ma' Ġesu li fakkarna li hu ir-raj tagħna, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekkel lilu nnifsu. Imla lil-fidili tiegħek ferħ qaddis u għati jena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-Apostli u l-aħwa kienu fil-Ludija. Semgħu li l-pagani wkoll kienu laqgħu il-kelma tal-Alla. Għalhekk meta Pietru tala Ġerusalemm, dawk li kienu jżommu iċ-ċirkunċiżjoni bdew jeħduha miegħu u jgħidu: Inti dħalt għand in-nies li m'għandhomx iċ-ċirkonċiżjoni u kilt magħhom. Imbagħad Pietru qabad ifissrilhom kollox ħaġa b'ħaġa u qalilhom: Jien kont qiegħed nitlob fil-belt ta' Ġaffa x'ħin kelli dehra festasi. Rajt xi ħaġa nieżla mis-sema, qisha li żgħar kbir, miżmum mill-erba' titruf u wasal sa ħdejja. Bqajt inħares leħ sewwa u rajt bejjem tal-art b'4 saqajn, bejjem selvaġġi, bejjem li jitkaxkru, wasafar tal-ajru. U smajt leħen jgħidli: Pietru, oqtol u kul. Imma jien ma jkun qatt mulej, għax qatt ma daħħal ġo ħalqi ikel profan jew imniġġes. Għal darb'oħra l-leħen mis-sema qalli: Dak li Alla saffa int m'għandekx issejjaħlu mniġġes. Dan ġara għal 3 darbiet. Imbagħad kollox ittieħed mill-ġdid lejn is-sema. Sewa sew dak il-ħin fid-dar fejn konna waslu 3 irġiel mibgħuta għandi minn Ċesarija. L-Ispirtu qalli biex immur magħhom bla ma noqgħod nitħasseb. Miegħi ġew ukoll dawn is-6 aħwa u dħalna fid-dar ta' dak ir-raġel. Huwa għarrafna kif kien ra l-anġlu f'daru wieqaf qudiemu qallu: Ibgħat lil xi ħadd tiġif minn Ġaffa lil Ximon li jgħidulu Pietru. U hu jgħidlek kliem li bih is-salva, int u l-familja tiegħek kollha. Kif bdejt nitkellem l-Ispirtu Santu niżel fuqhom bħalma kien niżel fuqna fil-bidu.
Ftakart imbagħad fil-kelma tal-mulej meta qal Ġwanni jgħammed bl-ilma, iżda intom tagħmdu bl-Ispirtu Santu. Melu jekk Alla tawhom l-istess don kif taħlilna meta minna fil-mulej Ġesu Kristu, jien xien biex tajt inżomm il-Alla. Meta semgħu dan il-kliem siktu u bdew jagħtu glorja l-Alla u jgħidu mela Alla lill-pagani wkoll tom l-indiema li twassal għal ħajja. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj, bħala żiela tixxenna għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxennaq ruħi għalik u Alla. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj, meta niġi u nara wiċċalla, ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma imexxuni, iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-għerejjex tiegħek. Nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla ferħ u għena tiegħi, u rrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. Alleluja, alleluja. Jienu ir-raj it-tajjeb jgħid il-mulej, jien nara fin-nax tiegħi, u n-nax tiegħi jarfu lili. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal, jien ir-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-nax tiegħu. Il-mikri li mhumiex ir-raj u li n-nax mhumiex tiegħu jara l-lupu ġej u jħalli n-naġ u jaħrab. U l-lupu jaħtafhom u jxerridhom. Mikri hu u ma jħabbilx rasu min-naġ. Jien ir-raj it-tajjeb, jien naraf in-nax tiegħi u n-nax tiegħi jarfu lili. Bħalma l-missier jaraf lili u jien naraf lill-missier u n-nax tiegħi nagħti ħajti. Għandi wkoll naġ oħra li mhumiex minn dan il-maqjel, lilhom ukoll jeħtieġ li niġbor u huma jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda u raj wieħed. Għalhekk iħobbni l-missier għax jien nagħti ħajti biex nerġa' neħodha. Ħadd ma jeħodili, iżda jien nagħtiha mir-rajja. Għandi seta li nagħtiha u għandi seta li nerġa' neħodha. Din l-ordni li ħadd mingħand missieri. Il-kelma tal-mulej. Ħut il-eżisek għandna il-qari li qegħdin naqraw f'dan iż-żmien tal-Għid. Ekku dan hu l-qari meħud mill-Atti tal-Apostli llum xjurina. Illum jurina episodju fejn għandna l-Knisja tal-Bidu li din il-Knisja tal-Bidu qiegħda f'diskussjoni kien hemm il-lut li kienu jieħdu ħsieb bħala nies kienu lut kollha l-ewlenin insara, imbagħad bdew jindunaw li l-Ispirtu Santu beda jkellem ukoll lill-oħrajn u oħrajn qishom bdew jirċievu d-don tal-Ispirtu Santu. U f'konfront ma' dak li kien jiġri mal-Fariżej li kellhom idea fissa tal-affarijiet, daw l-ewlenin insara għandhom sens ta' disċerniment. Għandek lil Pietru li ikollu viżjoni u jistħarriġa jgħid li kien qisu mument mistiku fih jagħmel dan l-analiżi ta' dik il-ħolma li kellu fejn ħass din il-vuċi tgħidlu li għandu jiekol minn kollox, u Pietru juri sens ta' flessibilità biex jibdel dak li kien ilu jagħmel minn kien tifel żgħir biex jibdel skont din l-intuizzjoni li kellu.
U mhux hu biss, imma l-Knisja kollha tal-bidu. U dan hu sinjal li wieħed mid-doni tal-Ispirtu Santu hu l-flessibilità. U importanti li aħna kull wieħed u waħda minna nitolbu dan id-don li nkunu flessibbli. Li nkunu flessibbli li nimxu wara r-rieda tal-Missier. Li ma nibqgħux marbutin biss mal-idejn tagħna, mal-idejat tagħna, jew ma' tradizzjoni, ma' dak li għamilna sissa. Dan wieħed mid-doni kbar ta' Kristu imqajjem. Ejja għalhekk nitolbu d-dawl biex il-kriterju ma jkunx dak li għamilna sissa, imma xirrid Alla issa. Hemm differenza kbira. Għax ħafna drabi tradizzjoni, kif rajna tant tajjeb permezz tal-qtil ta' Ġesu, it-tradizzjoni ittellef fil-ispirtu, ma tħallinix nindunaw bih. It-tradizzjoni tat-tagħlim iva, imma l-użanzi kif għamilna l-affarijiet sal-bieraħ żgur li ma jgħodx llum. Għax illum hawn jien u hawn int. La jien u laqqas int ma għexna l-bieraħ, ma għexna mit-senilu. U anke l-esperjenza tagħna. L-esperjenza tagħna tal-lum hi differenti minn ta' ġimgħa ilu, hi differenti minn ta' sena ilu, hi differenti minn ta' 10 sin ilu. Alla ħarsi konna noqogħdu nirrepetu l-istess affarijiet għax inkunu biss inżommu l-kultura, inkunu ngħixu fin-nostalġija. U l-qari ta' mill-Atti tal-Apostli jurina biċ-ċar il-bżonn tal-flessibilità biex l-Ispirtu t'Alla jkompli jaħdem fina u jkompli jaħdem permezz tagħna fl-oħrajn. U flimkien ma' dan imbagħad għandna l-Vanġelu li fih Ġesu jgħidilna li hu r-raj it-tajjeb li jest li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Fil-Vanġelu San Ġwan jagħmlilna distinzjoni bejn ir-raj u l-mikri. Ir-raj u dak li tiegħu huma n-naċ, dak li jagħmel kollox għan-naċ tiegħu, għax in-naċ huma lejxin tiegħu. Il-mikri ifisser dik il-persuna li r-raj iħallas dan għamel xogħol u telaq. Il-mikri jekk jara l-inkwiet jaqbad u jaħrab u jinħebba u jintesa. Ir-raj lest li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Ejjew illum nitolbu l-Mulej jagħtina id-don tiegħu biex aħna nimxu wara l-Mulej u mhux wara xi wieħed mikri. Il-mikrija dawk li mhumiex awtentiċi ikunu hemm għal ftit momenti u jitilqu. Ir-raj jibqa' hemm u l-uniku raj li jista' u jibqa' magħna u Ġesu. Għalhekk jew ma nibżgħux nintelqu f'idejh. Ma nibżgħux nintelqu aktar f'idejn il-Mulej. Għax hu qiegħed hemm dejjem lest biex jilqana. Jekk niftakru għall-parabola li qalilna hu li jekk in-naġa waħda tintilef iħalli l-oħrajn fil-maqjel, ġifieri f'post sikur, bimur ifittex il dik il-waħda li tkun intilfitlu. Għalhekk jew ma nibżgħux, jekk aħna qrib il-Mulej, ma nibżgħux napprezzaw dak li għandna, ma nibżgħux ngħidulu jenna inkompli nikbru fil-verità fl-imħabba lejh u lejn l-oħrajn, u jekk nitbiedu ma jimpurtax. Kull meta nitbied nolli leħni u hekk ir-raj li qed ifittixni isibni malajr. Fiskiet nitlob fuq dan. Jew is-saħut il-għeżiż irresqu t-talbit tagħna l-missierna tas-sema. Jew nitolbu għall-Papa l-isqfijiet tas-saċerdoti. Jew nitolbu kif iċċelebrajna l-bieraħ f'jum il-vokazzjonijiet għal aktar vokazzjonijiet. Resqulek missier ħanin ukoll dawk kollha li huma morda,
dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom, dawk kollha li qegħdin fl-agonija tagħhom, mod speċjali permezz tal-coronavirus minħabba n-nuqqas ta' nifs. Nofrulek ukoll il dawk kollha fid-dinja li għax qegħdin magħluqa fid-dar, il-mart il-biżgħat tagħhom kibru. Nofrulek dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu tibi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej miedejk is-sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem. Int li tant għamilt magħha biex tifraħ. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferl aw min tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajr
għax għoġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Alfred u Mercedes, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti f'ismawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil-Kristu tal-ħdejja, jissid wissu l-tqal, rebi fuq il-mew, qawwiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammil mew, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Weja issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Rrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment,
nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejjandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej, ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbuk iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu koll li jasal fil-qawmien mill-ewiet, b'ġisem imsebbaħ fin-nuqqas ta' taħsir, bi Kristu Sidna. Hekk għandna xi avviżi nfakrukom li nhar l-erba' pitada nibdew l-erbat bitħejjija għal Madonna għal festa tal-Assunta. Kif tafu din is-sena ma nistgħux niċċelebrawhom bħas-soltu, però għal benefiċċju ta' kulħadd kemm tal-Maltin kif ukoll tal-Awċin ser isiru permezz tal-midja soċjali. Hekk għalhekk ix-xandri ser ikunu kollha fuq il-YouTube ta' Djoċesi li jistgħu taċċessawh ukoll permezz tal-Facebook page ta' Tapinu. U l-attivitajiet ser ikunu fit-8:30 ta' filgħodu kull nhar terba' Quddiesa bil-ħsieb u wara sija adorazzjoni fiskiet li intom minn djarkom tkunu tistgħu issegwuha wkoll u titolbu quddiem Ġesu sagramentat li jkun espost f'din il-kappella. Imbagħad fil-għaxija fis-6 jkollna r-rożarju rrekordjat mill-familji ta' tfal tal-iskejjel u l-għaqdiet. Fis-6:30 ikollna l-Quddiesa bil-ħsieb li tkun kemm fuq il-mezzi soċjali kif ukoll fuq Radio Marija. Imbagħad fis-7 ta' filgħaxija fuq l-internet kompli l-adorazzjoni fiskiet u fis-7:30 isir it-talb ta' filgħaxija u tingħata il-barka sagramentali. Inħeġġukom biex tattendu u biex tqazzu dawn l-erbat anke bit-talb id-dar bil-Rużarju min jista' jew tal-inqas bi3 Avamarijiet qabel torqdu. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet jimħabetek, u metana Marji.